Fi 3 snin kien hemm żieda ta' 10% fin-numru ta' single parents fid-dinja tax-xogħol. Dan jirriżulta minn tarif li kien ippubblikat flimkien mad-dokument ta' qabel il-budget. Tarif li wera biċ-ċar ir-riżultati li ħallew diversi inizjattivi maħsuba biex iktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Filwaqt li fl-2013 kien hemm ftit inqas minn 50% tat-total ta' single parents jaħdmu, illum dan in-numru laħaq is-60%. Fost oħrajn dan grazzi għat childcare b'xejn u għat-tapering tal-benefiċċji fejn jekk tkun tibbenefika minn xi għotja din ma tinqatax mill-ewwel jekk tibda taħdem, miżura biex tħeġġeġ ix-xogħol. Grazzi għal din il-miżura kien hemm 1150 persuna li daħlet lura fid-dinja tax-xogħol. Kien hemm 643 persuna li rċiviet il-benefiċċju tal-qatt għal iktar minn sentejn u li dawn ukoll daħlu fid-dinja tax-xogħol fi prova oħra li qed tkun ippremjata l-bżulija. Miżura oħra kruċjali kienet l-in-work benefit. Fl-2015 kien hemm 1327 familja li gawdiet mill-in-work benefit. Bil-Ministeru tal-Finanzi jgħid li dan wassal għal tnaqqis ta' 0.13% fir-rata ta' faqar u fejn hemm familji bit-tfal bir-rata ta' 0.31%. Dawk li gawdew kienu 555 familja b'żewġ ġenituri jaħdmu b'investiment ta' 490,000 euro. Ibbenefikaw ukoll 772 familja b'ġenitur wieħed b'investiment ta' 570,000 euro. Total ta' 1327 familja b'investiment ta' iktar minn miljun euro.